ninsabu propju fil-lokalità ta' San Ġiljan, post li huwa assoċjat ma' divertiment, però fil-qalba tiegħu hawn miniera ta' volontarjat, il-Millennium Chapel. TX ser ikun qed iħares mill-enti li tipprojetta il-ħidma ta' din l-NGO. Kollox beda f'Diċembru tas-sena 2000 permezz tal-fundatur tagħha Fader Hilary Tagliaferro, membru tal-Ordni Agostinjan. Fi gżira fejn l-arkitettura barokka tiddomina ħafna mill-knejjes, il-Millennium Chapel tolqot lil kull min iżura bis-sempliċità tagħha. Il-kappella mhijiex sempliċement bl-istat u imdeba u bid-damask aħmar, imma fejn in-nisrani jħoss is-saħħa tas-sagramenti mqaddes. Fi ħdan il-Millennium Chapel insibu l-Wishing Others Well, magħruf aħjar bħala Wow, il-fera soċjali tal-Millennium Chapel. Din il-fera tilqa' każ individwali ta' dawk li jfittxu l-għajnuna. Il-Millennium Chapel hija wkoll post ta' refuġju għal dawk li huma vittmi tad-droga, tax-xorb u tal-lob. Barra minn hekk tingħataw wkoll għajnuna lil numru ta' refuġjati l-iktar mill-Afrika. L-iskema tal-Gvern ta' Provvisti ta' Ikel mill-Unjoni Ewropea għal persuni u familji fil-bżonn ta' taħt il-kontroll tal-Millennium Chapel Foundation. Dan l-ikel jitqassam lil dawk il-persuni li jkollhom ċertifikat li juri l-eċibilità għall-għajnuna taħt l-iskema ta' persuni fil-bżonn. Fost is 27,000 persuna li jibbenefikaw minn din l-iskema, madwar 2,000 persuna tirċievi l-ikel mill-Millennium Chapel. Minn dawk l-2,000 persuna, permezz tal-fera soċjali tal-Millennium Chapel, 350 familja tibbenefika mill-ikel li jitqassam kull 15. TX żar il-Millennium Chapel f'waħda mill-ġranet fejn jitqassam l-ikel. Fader Xavier Grima li daħal flok Fader Tagliaferro bħala direttur tal-Millennium Chapel u l-fera Wow jagħti briefing lil xi wħud mill-volontiera. Il-ħidma tis-sokta. In-nies jibdew jidħlu biex jieħdu l-ikel. Tkellimna ma' Paula Xkembri, waħda mill-volontiera u spjegat fuq li ma' bażi 350 familja jieħdu l-ikel. Qabel ma nibdew nqasmu l-ikel, aħna għandna psychotherapist, iddur il-familji u aħna nkunu nafu permezz tagħha li huma dawk il-familji li vera għandhom bżonn. Paula tgħid ukoll li kull familja hija unika u tiġi trattata skont il-bżonnijiet tagħha. Aħna nagħtuhom skont il-bżonnijiet tagħhom. Għax jekk naraw li pereżempju għandhom tfal u dawn it-tfal m'għandhomx healthy eating. Nippruvaw nagħtuhom healthy eating flus friday, ma naqasmux. Aħjar vouchers, pastijiet tal-ikel. Tkellimna wkoll ma' Josiane Vesic, waħda mill-counselors fiħdan il-Millennium Chapel. Tgħid li x-xogħol li tagħmel jagħtiha sodisfazzjon. Daw il-familji uħut minnhom nibni relazzjoni magħhom allura nieħu sodisfazzjon kbir li nkun qed naqdihom għax nkun naf il-bżonnijiet reali tagħhom. Tkellimna wkoll ma' persuna li hija b'disabilità u unemployed. Dan l-individwu jara xaq ta' dawlu bl-għajnuna li ta' natalu mill-Millennium Chapel. Il-Millennium Chapel dejjem għajnitni li dwar tikel u eku u social workers li konna bżonnu kollox mill-bidu sal-axħar. Jien inħoss li il-Millennium Chapel ma naħsibx li s-sadam li tamni jattamelu, għax anka ukoll bżraben, ħwejjeġ. Li konna dejjem għajnuna. Ftil għajnuna hija fimni veru l-axħar sorsu biex tasal hawnhekk, però għall-ħares ma kritċi, għax kultant laqas biex kolli biex nikollha Maltija. Ġifieri issibhom issa qed issib parti mill-familja tiegħek u jgħinuk. Tama, oasi ta' slim, kellu paċi għal dawk li jridu jippruvaw ħajja ġdida. Dawn huma ftit mill-karatteristiċi li jiddeskrivu l-ħidma tal-Millennium Chapel. Mirjam Dalli titkellem fuq dan u aktar ma' Fader Xavier Grima.